ta' Ġunju. 3 mistednin matul il-ħin li għandna magħna flimkien illum fl-ewwel parti ta' dan il-programm personalità popolari ħafna magħkom it-telespettaturi Ludwig Gallia. Ludwig, grazzi ħafna lil qajt l-istedina. Inti diġà ddikjarajt pubblikament f'okkażjoni soċjali l-bieraħ jekk Minister żbaljat illi inti fit-3 ta' Ġunju se tkun qed tagħżel Malta. Għaliex? Jiena kif diġà għadt, dina mhix elezzjoni ta' bejn il-blu u l-ħomor, laqas hija elezzjoni ta' Dr. Simon Busuttil u ta' Dr. Muscat. Però jiena aktar ħaġa li tinkwetani hija din, u jiena hija din l-iktar ħaġa fundamentali li nixtieq illi ssir wara it-3 ta' Ġunju, illi l-istituzzjonijiet illi suppost qegħdin jipproteġuni lili jerġgħu jibdew iħarsu drittijiet tiegħi. Għaliex bħalissa qegħdin f'sitwazzjoni perikoluża ħafna, għaliex l-istituzzjonijiet mhumiex qegħdin jaħdmu. Dik għalija hija kruċjali. Ħafna. Qed tinkwetak is-sitwazzjoni? Ħafna. Ħafna. U inti mhux soltu titkellem fuq affarijiet li huma politiċi għax inti għandek il-qasam tiegħek, professjonist fil-qasam tiegħek. Għandi qasam tiegħi, jiena ġifieri anke qalu li imħajjar għall-politika wara l-bieraħ u hekk, u għattilhom le, jiena li interessani huwa il-well-being ta' dan il-ġojjel, ta' dan il-pajjiż li jiena nħobb. X'inhu huma l-aktar valuri importanti għalik? Din hija mistoqsija li qed tweġġani biha ħafna u ħanajdlek għal xiex. Għaliex aħna dejjem trabbejna. Jiġifieri mhux jien biss, inti u kulħadd illi il-foundations ta' pajjiż it is based fuq l-onestà, l-integrità u r-responsabbiltà. Issa, dawn it-tlieta mingħajr waħda minnhom inti ħajkollok domino effect. Issa, jekk aħna pereżempju nieħdu l-integrità. Malta bħalissa jiġifieri kif nafu sfortunatament bħalissa hemm tebba kulħadd qed iħares lejna bl-entikera, issa kellna il-Ministru tal-Finanzi tal-Ġermanja, jiġifieri li da saħansitra qalilna we are the Panama of Europe illi għalija kien statement ibes immens. U meta inti ikollok din l-integrità ħażina, allura awtomatikament l-onestà inti hemmhekk xellifta u ħataqgħu wkoll. Għaliex il-pajjiżi ħajgħidu isma' dana pajjiż onest, nafdah, ma nafdax, ma nistax nieħu iċ-chances. B'hekk ukoll tiġi l-biċċa xogħol ta' responsabbiltà. Għaliex dan kollu iseħħ jekk inti ma tkunx responsabbli politikament. Jiġifieri dan il-foundation iddur fuq. Issa aħna dejjem tlajna f'mexxejja tal-both parties. Jiena nitkellem dak li hu. Jiena nemmen illi min mexxa lil Malta dejjem mexxa għal ġid tar-Repubblika. Però qatt ma kellna l xi ħadd illi kien korrott, illi qed jaħdem kontra l-bandiera, ma jistax ikun. U għalhekk naħseb illi jiena mweġġa għaliex qed imorru kontra dawn il-valuri. U naħseb kieku jiena il-mexxejja illi anke ħallewna qegħdin jaraw x'qed jiġri, naħseb anke huma wkoll iħossuh dan is-sentiment illi jweġġaw. L-aħħar mistoqsija, jista' jkun minkejja dan kollu li inti għastajt tiddiskrivi l-affarijiet mod aħjar milli ddiskrivejthom, però jista' jkun li xorta waħda Ludwig ikun hawn minn għadu mhux deċiż x'ser jagħmel is-sibt 3 ta' Ġunju. Jista' jkun dal-persuni u dal-persuni qegħdin jaraw din l-intervista bħalissa. X'inhu huwa l-messaġġ tiegħek lil dawn in-nies? Il-messaġġ huwa wieħed kruċjali ħafna. Din l-elezzjoni hija elezzjoni importanti daqskemm kien referendum biex Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea u biex Malta ħadna l-indipendenza. Jiġifieri jiena din l-elezzjoni impoġġiha f'dik l-importanza. L-aħwa ejja immorru il-in minn dak illi
qed jgħidulna li ħajatuna il-partiti politiċi għandna sitwazzjoni ibsa ħafna fejn irridu nażlu illi jew iva aħna ħanaqblu mal-Ministru tal-Ġermanja u jekk nivvotaw il-Labour Party ngħidu OK, mela aħna pajjiż korrott. Jew aħna nejnu lil Dr. Simon Busuttil għax Dr. Simon Busuttil ma jista' jagħmel xejn issa waħdu. Diġà għamel ħafna beda l-ġirja b'36,000 kontrih u b'kulħadd kontrih. Jiġifieri wara fejn wasal. Però issa Dr. Simon Busuttil għandu bżonn lili u lilkom u l-dal-poplu biex nerġgħu innatfu isem pajjiżna. Ludwig Galea, grazzi ħafna Thank you. illi aċċettajt l-istedina. Naf li bħal ħafna nies oħra fil-qasam tiegħek professjonisti u li tant taħdmu għandkom għalkom il-pajjiżna mhux soltu tiġu tiddiskutu affarijiet li huma imissu mal-politika, allura ċertament inti tħoss ħafna biex wasalt biex għamil dawn it-tip ta' statements. Grazzi ħafna. Grazzi, thank you. Mela dak kien Ludwig Galea, issa ser nagħmlu waqfa qasira ħafna